dik il-persuna tagħmel tul ta' żmien hawn biex tistabbilixxi lejla nnifisha, tkun hawnhekk u jkun jixirqilha illi fl-aħħar mill-aħħar tissejjaħ Maltija. Il-GRTU din tar-residenza, din tal-preżenza hawnhekk fuq medda ta' żmien, fil-fatt illum ikkonfermawna li kienet waħda mill-proposti illi għamlu huma stess. Fuq ċittadinanza minnija ċara, jiena meta mort l-MCSD għamilna l-proposti tagħna ċari, aħna ovvjament tajnieh il-proposti u nisperaw li l-gvern dik il-għalek jem tal-MCSD ma kienieċ laqa biss biex nisimaw, imma ħna murna tajna l-kontribuzzjoni u nisperaw li l-gvern jħodhom on board dawk il-proposti li tajna ħna. Fuq il-qati waħnet ngħidu li qed niżiġu mal-gvern biex nagħmlu dik l-iskema li hemm illum għawdex għal dikaw għall-assistenza għal min ħaddem jieħu il-kumpens u nisperaw li ikunaw biżżejjed investiment biex ikompli jitkattar il-ġid.